L-imsieħba soċjali kollha ta' pajjiżna laqgħu b'mod pożittiv u kellhom biss kliem ta' tifħira l-Viżjoni Malta 2050 li għandha design mira biżjed minn 1800 miżura b'kollox f'diversi oqsma bil-maġġoranza tagħhom li jridu jintlaħqu sa 10 snin oħra. Viżjoni fit-tul li anke ġiet deskritta mill-Prim Ministru Robert Abela waqt it-tnedija tagħha l-konsultazzjoni pubblika nhar it-tnejn bħala eżerċizzju uniku li se jħalli frott enormi. F'kumenti wara tnedija Marta Sportelli u William Spiteri Bailey, il-kap eżekuttiv u l-President tal-Kamra tal-Kummerċ rispettivament, innotaw kif wara dan kollu kien hemm konsultazzjoni wiesa' inkluż ma' imsieħba soċjali fil-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD. Innutajna wkoll il-numru ta' suġġerimenti li resqet il-Kamra tal-Kummerċ ġew integrati wkoll. Pereżempju aħna ilna għal dawn id-diversi snin ninsistu dwar l-importanza illi s-suċċess tal-pajjiż ma jitkejjilx biss bil-GDP tal-pajjiż, imma rridu nħarsu wkoll lejn il-kwalità tal-ħajja. Viżjoni tajba viżjoni mhux biss però ekonomika, viżjoni globali. U f'dak l-ambitu aħna l-importanti huwa li meta niġu biex inħarsu u naraw il-KPIs issemmu kif jiġu mħadma u li jiġu mħadma sow illi fir-realtà nkunu qegħdin nassiguraw illi qegħdin jintlaħqu. Iż-żewġ kapijiet eżekuttivi Awċin ġew muskat mill-Assoċjazzjoni Awċija Turiżmu Daniel Borċ mill-Kamra tal-Kummerċ Tawdex tennew l-impatt ferm pożittiv li din il-viżjoni se tħalli fuq il-gżira u residenti tagħha. Allura din hija viżjoni importanti ħafna u aħna wkoll bħala Awċin, il-Gżira Awċija wkoll tiffoka f'din il-viżjoni, viżjoni li tħares lejn il-gżira li tista' tagħti kontribut ekonomiku u anke kontribut biex ngħidu hekk fit-titjib tal-ħajja taċ-ċittadin. Nemmnu f'dal-Climate Neutrality Objective, nemmnu f'iżvilupp ekonomiku sostenibbli u f'dan il-każ nemmnu f'Għawdex speċjalment id-diversifikazzjoni u anki aħna bħala Chamber qed naraw li Għawdex jimxi f'setturi oħrajn bħad-diġitalizzazzjoni u l-green economy. Josef Buġeja, Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, l-akbar union tal-ħaddiema f'pajjiżna, għamel aċċent dwar kif il-viżjoni tħares ukoll lejn il-kwalità tal-ħajja. Aħna bħala sħab soċjali u bħala gvern naħdmu biex naspiraw li jkollna soċjetà fil-futur li tkun aħjar milli dik li sibna aħna. U din il-viżjoni tittina l-istilla fejn għandna nimxu biex nibqgħu mixjin f'dan il-pjan kollu. Sa dan it-tant fi stqarrija l-Kamra ta' Negozji Żaru Medji laqgħet ukoll din il-viżjoni li ddeskrivita bħala l-pass il qudiem sabiex pajjiżna jimxi għal ekonomija sostenibbli.